xar twil u leħja, zewġ karatteristiċi fiziċi li ħafna jassoċjawam mal persuna ta' ġesu. Karatteristiċi li jispikaw f'xi santa, per eżempju, jew kella fxie film tal-passjoni ta' ġesu Kristu. Kienu dawn il karatteristiċi li tsatax il-sena ilu, xprunaw il-bidu tal-karira ta' Carlos Farrugia pala attur bil-parti ta' ġesu Kristu fi drammi tal-passjoni. Kienem zmin, ma ta' konzajr, kelli, kelli, kelli 14 sena, U la kelli xarri t-bri li ġifiri u fjament ma kelli xleħja. U niftakar darbet nara play tal passjoni U kena mbli edha Hector Bruno. U rani vera jisni għet nara il plejt ċertu interes. Għalli la t-gber inti il-parti ta' Kristu ġifiri. Ma nafx għalix bċajt e għata. Carlos Farrugia, il-lu il sena jammel il-parti ta' Kristu fit-drami tal-passjoni. Parti li ħallit timbru indellibli. Però automatikament anke t talim ta' Kristu beda finti diħi font, iktar font, iktar sena wara sena, bejde tħoldi bida dal-karattru fejn anka jinnafa' mill-żmien fejn kont insum, fejn kont ma nixrobx għal kol eżempju għal randan kollu. Matul is-snin Karlos daħal izjiet fil font fil-karattru ta' Ġesu. Ramijiet sa' films tal-passjoni, u ara diversi kodwa, kem reliġjużi u kif ukoll kontroversjali. اون فات خات الفيوتي فوق فوق دان الكاراتر ولي سا رامبات مورت ازرايل ستيس مورت اماك U nimx il-passi kolla ta' Kristu, ġifiri minn du twilet sa' minn du il-mewt, ġifiri mis-sejtom kolla daw, fil ġemal l-gbira ġifiri, niftakar, specialment il-passjoni, ċena fej mar jitlob, fej mar jitlop, għalant kajfa, għalant kajfa, nċejtom kolla ġifiri, u tal-lim tħafna farijiet. Tsatax il-sena, tsatax l interpretazzjoni differenti tal-passjoni. Waħda minnom zgur li musa jinsija Carlos jeħodna l-ura għall-2004. Ġematej għabel din il-produkċi li għodetna me l-plej uħra u kol, tlieta kelli accident bil-karotza, kont ksirt sidri ġifiri, ksirt l isternum kien kien li għan kamilt momenti ġifiri fej kont fil-periklu tal-mewt u kol. U niftakar il-professur kien għalli kien tani parir biex ma' namiliex il-plej għalli sma' minni għalli u għarriskju għalik ovvjemment jiena ma smajt minnu. dak id-dram partikolari pala wieħed meta verament ħass u wex il-passjoni. Niftakar anka l fiziku li konti fit-tislib f'dik is-sena partikolari kien kbir ħafna. U niftakar kudha bel-kod nissalab sa' fidejk. il sena wara, Carlos Sainz li l-parti ta' Kristu fi dram tal-Passjoni u għakaratru li tritti prepara liħ kull darba b-mod differenti. Fruant li japprezza l appoċu l-interess tal-Maltini fi Drammi tal-Passjoni jappella biex dawni tradizjoniet jinżammu. Kem artistikament, kem spiritwalment u għamportanti li din dawni tradizjoniet unkomplu nżammu, mujna t new għost. Anket naqra fil-gazzetti li ċertu tradizjoniet, mux tal-li għadhom għaddej, jinta li tradizjoniet li waqfu illum qed nerġgħu mill il-ħajja. U dik hija importanti kemm mill-lat artistiku, kemm mill-lat kulturali, ġifieri, u kemm mill-lat spiritwali.